Kevin. Din kienet l-unika kelma li l-isnet Antonja Mikallef ta' 74 sena li sofriet ġrieħi gravi wara li bina Kevin Mikallef ta' 42 sena ferja b'sikkina fid-dar tagħhom fil-Gargur. Dan wara li l-akkużat issuspetta li ommu u titu xeħtulu xi ħaġa fil-kafè. Dan ħareġ waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Mikallef li jinsab mixli biqtil doppju ta' ommu u titu b'diversi daqqiet ta' sikkina. Dr. Jonathan Joslin, konsulent fid-Departiment tal-Emerġenza, spjega kif fil-jum tal-qtil daħal fid-dar tal-vittma u ra żewġ nisa mixħuta fl-art fadira dem b'feriti ta' sikkina fonqhom. Maria Carmela Fenek ta' 74 sena li tiġi it-tija tal-aggressur instabet mitlufa minn sensija waqt li parti mill-ġisem ta' Antonja instab fuq oħta. It-tabib xed li dak il-ħin Antonja kellha qata kbira fuqha għax bdiet titlef ħafna dem. Xedu wkoll qatt ta' pulizija li waslu fuq ix-xena tad-delitt li spjegaw kif l-akkużat der kalm u koopera mal-pulizija u kienu li ċempel biex jirrapporta. Il-pulizija xedu wkoll li wara li ġie arrestat elevaw bosta oġġetti fosthom il-mobile u l-kartiera tal-akkużat. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Kert Zara spjega kif fuq mejda bajda tal-plastik kien hemm sikkina imċabsa bid-demm. L-aggressur ittieħed l-assa tan-naxxar biex ikunu preservati l-provi qabel ma ttieħed l-isptar Monte Carmeli fejn fuq parir tat-tabib inżamm l-isptar ma' assess minn uffiċjal tal-pulizija. Mistoqsi waqt l-interrogazzjoni x'waslu biex jattakka lil Titu u mhux lill-ommu meta skontu kienet ili tindaħallu f'ħajtu fosthom dwar in-nisa, l-akkużat qal li kienet Titu li kienet titfalu l-kalmanti fil-kafè. Sa dan it-tant, il-pulizija qatt trid tistabbilixxi jekk il-kafè li nstab fid-dar dakinhar tal-omiċidju kellux traċċi tal-kalmanti. Dakinhar tal-qtil Mikallef saħaq li beda jara dlam wara li allegatament semagħhom jgħidu tgħid induna. Qal ukoll li kien ikun aħjar kieku dawwar is-sikkina leħ flok lejn ommu. L-avukat difensur Dr. François Dalli staqsa jekk fid-dar instabux kalmanti, bl-Ispettur Zara jikkonferma li nstabu xi kaxxi ta' mediċina għax Antonja kellha preskrizzjoni tal-kalmanti. Il-kawża preseduta mill-Maġistrat Monika Vella ġiet differita għat 13 ta' Wissu li ġej.